tutta le venuta al Spirito Santo. Amen. El grazia ta signa Gesù Cristo le mahabata laudata lo Spirito Santo. Scomma come qua. Bie cu cu. E a shau ata adani in cono maco. E ma shau a ekbar. Nishtiu. Et ne stanneu da quel momento veni con ne stau ne celebrau. E lo ti sa fiacchia. E io da momenti. E io na funasi. Mulej għalla tijie, jisobija b'qalbi kolla, minnu bieti tajti kolla. Jisobija mulej għalġenna li t-lift u għal-infer li bat. Ma fu kolla xisobija xreċ ku fendejtek, li jinti kolla ktiba u xnina. Nħobbok mulej, xobbok fu kollox. Millum l-qutin bil-għajnuna għad-satirak, ma d-dnibx għattu għat-tizziet. L-ammur fej dari nitneb, izda naħra dak kollu li dari u għani fil-lob. Eħenna li naħalla li jista kollox jaffrinna d-nubietna u jwassana għal-ħajja ta' dejja. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Il-Qudiesa qed innofru għal ewlenet għal dawn il-persuni li mietu tal-aħħar. Marija Victoria Kassar mietet il-bieraħ. U Marija Valentino il-bieraħ. U għed innofru u disa b'ringrazzjament għall-anniversarju ta' Switch, Sebastian Ilo, Elister u Monika. Nitolu. Tiġi fuqna mulej il-qawwa tal-Ispiritu Santo. Għalitejna nħarsu rrieda tiegħek b'fedeltà kollha ta' qalbna. U nfittxu li nagħmlu kull ma trid int billi ngħixu ħajja tajba. Bibbene, Ġesu Kristu sinna li uwanna li mi għakiexu s-salta fl-imkima l-Spiritu Santo għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Għarim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollu kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu. Fejn sab xi disċipli u staqsihom. Ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta emmintu? Iżda huma weġbuħ. Le, anqas bismajna li hemm l-Ispirtu Santu. Mela x'magħmudija ħadtu? Staqsihom Pawlu. Il-magħmudija ta' Ġwanni weġbuħ huma. Imbagħad Pawlu qalilhom. Ġwanni għamet bil-magħmudija tal-indiema. Imma l-nies kien jgħidilhom biex jemnu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu. X'kien semgħu dan? Tgħamdu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad, kif Pawlu qegħdilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu. U bdew jitkellmu bilsna u jħabru. B'kollox kienu madwar 12 raġel. Għal tliet xhur, Pawlu kien imur fis-sinagoga, jitkellem biqlubija kbira u jfittex li jippersuadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Iqum Alla, jixxerdu l-edewa tiegħu. Jaħarbu minn quddiemu dawk li jobodux, bħalma d-duħħan ma' rrieħ jixtelet, bħalma jdu bix-xema quddiem in-nar, hekk jinqerdu l-ħżiena quddiem Alla. Slaten tal-art għandu lil Alla. Imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għandu lil Alla, faħru ismu, taħxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiem. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Missier lill-tieba u difensur tal-Romul, ekku Alla fl-amara għazzatiju. Alla jagħti d-dar lill-dawk li huma weħidhom u lill-ħabsin bir-risq joħroġu. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Bil wifqa' l-Evanġelu. Alleluja.
jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Gloria lilek, mulej. F'dak iż-żmien id-dixxipli qalu lil Ġesù. Ara. Issa qiegħed titkellem bil-moħħ miftuħ. U ebda tixbiha ma' inti tgħid. Issa nafu li inti taf kollox. U m'għandek bżonn li wieħed jistaqsik. Għalhekk aħna nemmnu li inti ħrixt. Men għattalla. Għagġemu bġessu. Temnu issa. Ara. Għatti ġisija. Uġa waslet. Meta tiġtardu l-kol wieħed lejn daru. U li li tal-luni waħdi. Iżda waħdi. Minix. Għax il-missir huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ, għedhomkom. Ħalli bija jkollkom is-sliem. Fid-dinja tibgħatu jkollkom. Iżda mill-qalb. Jiena. Irbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Immaġina coach. Qabel il-logħba qed ngħidu logħba tal-futbol. U forsi kun hawn xi ħadd minnkom u jgħid li mhux li kien jerġa' jibda t-tournament. U jaf li t-tim tiegħu se jirilab ma' logħba verament ma' tim kontrih verament qawwi. Jiena naħseb kull coach. Jipprovajti jom dak il-koraġġ li jgħidilhom. Il-lejla ir-rebħija tagħna. Ġesù qed juża l-istess lingwaġġ. Imma Ġesù kemm jara ċar. U jara kif ħadd ispiċċa l-istorja. Jaf, dan huwa l-aħħar kliem tal-aħħar ġiela. Tradiment ta' Ġuda. Qed jara tradiment ta' Pietru. Qed jara l-Apostli iħallu waħdu għadu kemm għalilhom. Jaf li ħajgħaddi mill-passjoni u l-mewt. U jlissen dik il-kelma. Għamlu l-qalb. Jiena irbaħt id-dinja.
jkun hemm xi ħadd mill-appost li jkunu jafu eżattament x'min xiex kellu jgħaddi Ġesu jgħidlu m'għallem imminn tiqgħed tirraġuna. Se jara l-qatla. U inti qed tgħid qabla qalb. Jiena rbaħt id-dinja. Għax Ġesu ma jara s-sar. Imma jara wisq il-mod. Kellna bżonn inkunu ftit bħalek Ġesu. Naraw il-bogħod bħalek. Inti qed tagħtina tliet kelmijiet il-lejla. Qed tgħidilna li inti tagħtina l-paċi. Is-sliem li tirċievu bija. Qed tgħidilna li jkollna mbagħtu fid-dinja. Għandek hi realtà. Imma mbagħad qed tgħidilna biex nagħmlu qalb. Inti rbaħt id-dinja. U miegħek nirħu aħna wkoll. Kellna bżonn fis-sitwazzjoni kollha li aħna qegħdin ngħixu ta' tħir qalb, ta' biża', ta' ferdiet, ta' nkwiet, ta' mard, ta' mewt. Din il-kelma li ma ninsewx hija l-aħħar sentenza tad-diskors ta' Ġesu fl-aħħar ċena. Bibija koraġġ. Kemm għandna bżonn inkunu nafu għal Ġesu. Kemm għandna bżonn il-kilma tiegħu nisimgħuha fl-iktar momenti bżin għamlu il-qalb. Jiena rbaħt id-dinja. U intom tirbħu miegħi. Mulej Ġesu. Illu għedni tħolbok talba. Ednejdlek. Fil-momenti bżin. Fil-momenti ta' tħir qalb. Fil-momenti meta d-dinja tħodha kontra tagħna. Fil-momenti tal-persekuzzjoni. Fil-momenti tal-tbatija. Fil-momenti tal-mart. Niftakar. Li jinti u tiffaċċja il-passjoni u l-mewt tiegħek. Tgħid dan il-kliem. Għamlu l-qalb. Jiena rbaħt id-dinja. Nagħtilhomkom dawn iż-żewġ kelmiet. Ħuduhom. Ossuhom. Aħbel il-qalb. Ħares li. Dubitax. U rabaħ id-dinja. Tal-bieti mulej Ġesu. Jgħadna sejri namlu għalek. Nixtieq nitlob għal Lawrence li kellu inċident kbir fuq ix-xogħol u qiegħed lajtiju. Qiegħed ħażin ħafna. Li tolbu għal Rose Antonelli li qiegħda rikoverata l-isptar bidrisma. Nixtieq nitlob għal fejqan ta' ċesta fl-ovarji. Li tolbu għal persuna li tgħix waħedha u mhix tajba biex tgħix waħedha. Biex b'xi mod tmur ġuħoma adattata għalija. Nitolbu f'din il-qudisa biex il-bambini fittex jirġa' jiftaħ il-knejjes. Nitolbu għall-familji li għandhom it-tfal żgħar biex irawmu fihom il-fidi hekk għalilna Ġesu immorru u nagħlmu l-ġnus. Fil-familja jrid jibda t-talim fuq Ġesu. Nitolbu f'din il-qudisa għal Michelle
li qiegħda f'qagħda kritika u raġel toħti li ilu daqsxejn l-isptar. Nitolbu għal kull min qiegħed tibati. Nitolbu għalija għax għandi bżonn għall-familja u għall-Malta kollha. Nitlob biex il-qawwa tal-Ispirtu Santu tinżel fuq dan kollha tarjida tajba. Nitolbu għalija fil-quddies hekk jogħġobkom għax għandi l-intervjus biex ma nkunx eċitata u biex immur tajjeb. U għandha wkoll li għalhomna biex nitolbu għalihom. Familjari tagħna. Qed nitolbu biex jmur jiġesu. Jitfa' l-ispirtu tiegħu fuqha. Sliema għalik, Marija. Bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa. Mbierek il-frott tal-ġuftija l-ġesu. Qaddisa Marija Malta, itlob għalina mitilbi, issew fis-sija tal-mewtana għandna. Nagħtu għall-offertorju. Kien tmur għala tal-ħolqin kollu. Għax fi ġwidek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu sirha lilha il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għalli. Imbierek kien tmur għala tal-ħolqin kollu. Għax fi ġwidek tajtna l-imbiel li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja. Xogħol il-bniedem. Li minnu ssir għalina ix-xorb tar-roħ. Imbierek Alla għalihom. Inqagħdu li għandna tagħna. Umli wnied ma' quddiemek u għamel kun jogħġbu ta' sakrifiċċ li se jrid nofrulek. Naddaf nimli m'hemm sunniti. U n-nub tiegħi neħieli. Nitolbu ħuti sabiex dan il-sakrifiċċju ti ajutakom ikun joġob il-Alla l-Misir u li jista' kollox. Jilqal mulejn bil-idek sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja qazza kollha tiegħu. Għatina mulejn is-sakrifiċċju bla teba li se nofrulek isaffina minn ħtijietna u jqawwina bil-grazzja tiegħek bi Kristu Sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfu l-jum nerfu. Nerfawu lejn mulej. Nisuħaj il-mulej għalla tana. Ek sewwaw xira. Sewwaw xira ta' s-sir mulej missi għadis għalla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u daġġi ta' salvazzjoni tana. Li dejjem kullu bħin irrodulek ħaj fl-imkien ma' Ġesu Kristu. Għaxu, ta' ħajtu għalina. Għaxu, jatina l-paċi ti. Għaxu rabax, id-dinja. Għalek fl-imkien ma' l-anġli, ma' l-qaddisin, ma' Marija. Infaħruk, unajdu l-ek. Qaddis, qaddis, qaddis,
U li għalla tal-eżerċti. Smawit u għad mlija bil-glorja tijak. U samna flori ta' smawit. Mbirek minn ġej f-sissa minn ulej. U samna flori ta' smawit. Inti lajt ta' kull dosija. Attesa lejk nitolbu ta' mafet. Il-barka tal-ispirit tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisa. U te. Tassir ta' Ġesu. Meta kien se jingħata biex mal-ħibat. Ħalħob strat il-ħar basa. Tali disċipli tiegħu. Ħud. Kull ukoll Reġanat il-ħaj tali disċibli tijaw għal. Ħud. U xarbu minn l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' dinji. Għal-baħt ixtieq li jibgħat lejha. Id-demm jixxerri talikum waraf. Għall-maħfra tan-nobiet. Għamlu dan. Tifkira tiegħek. Xenna lina, għaddinja kollha. Fġej il-passjoni ħajxa tiegħek. Xenna lina.
والدنيا كلها. فجيل بس يا عايشة. هنا لينا والدنيا كلها. عند العيش. عند الريخ الدنيا كلها. خلي لبدا عطرة تدعمك تشتري تعشي تعمل مستر ترفيه دي تعالى نحبر المنطير مولي نشانفر الفير القوم التير استنى سما تيجي في كلوريا وعليك أنا نملو دعم تفكيرة الموت آمين تسيين يسوع كريست نفرو لك مولي الغبس تلخي والكالج تسارة ردو لك هاي تليوش وقت الأنا وطيمة بشناتك ميتشو كنت أنا نطلب الاسبيريتو السانتو يا أدنى بجسم ويهد لينا لنا تسام الجسم وتعبت كريستا افتكر مولي في كنيسيا تياك مشاهر تمانين يكون وتقف المحبة في مكيمان بابا فرانشيسكو من اجیس افتان در جارس از اف جوزم که نتیهینو و سچرده آدیم من منیستری دیا کلا افتکر کن فوت نل ردو بیتا مطا آمین افتکر فی میتین کلا تخلوم ادیمه فی داول تا سب دیاک خینا لینا کلا نتون بوک ادینا کلا الویتا نایتا نیم فیم کیما ماریا الوشنیم عدسا O mala uomna, mala posti, ma San Giuseppe, ma San Paolo di Siena, ma San Benedetto, ma la beata, Dio adatto, pesale, li esce per biberia ti exam il biduta di nea, a me le ma come fa ruco, un sabuc, Gesù Cristo, e black, be Cristo, ma Cristo, fe Cristo. Η Ναταλίλα καλά με σύλλητη στα κόλλος. Φλιμ και μάλι σπίτου σάντα. Κουλτζίου ο γλώρια. Αλδέιαν τα δέα. Αμέν. Ο φλιμ και είναι τόλπο τάλβα. Λε αλήμνα και σου στες. Η τάλβα. Τα μη σένα. Σένα. Διέν τη φυσμα ουίτ. Ήτ άντες εσμέκ. Τι και σαν την άτεκ. I kulli tritint kif is-sema qed iflart. Ħobżna ta' kull jum. Għatina llum. Għafrina nnubietna. Għam nafu minnu ħati għalina. Ma taħannix fi tiġri. Zalisna mid-deni. Ehlisna nżobbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tieba minn għatijak il-baġi fi żmienna. Biex nkunu ħlisa dejjem id-nub. U mħarsan Għana l-nistennew għal-inta maħam il-għenu għal-miċja ta' salvatur ta' ġesu Kristu. Għaxtijek il-saltan għawgħor il-glorja għal-dajem. Mulli ġesu Kristu li għet l-abost li tijek il-għandilkom muslim, natikom muslim tijek. Tħarris li l-babajetna. Zaħarris li l-fidi ta' l-knisja tijek. Għatijas li mulam ta' li jinti trid fija. Li dejiex ju saltan għal-dajem ta' dajem. Amen. Il-baċi tal-mulej un-nemaku. Un-nemaku kolla. Għatu il-baċi li-xoċi. Ġisablu kima t-tem ta' sivina l-esprist kumus għum neset għarbna bħu għal-ħajja ta' t-ħajja. Amen. Mani ġisablu. Danu ġessu. Danu l-ħaruf tħalla. Danu għadaħak li neħħidu bħiet tħadinja. U li ma jisħu li jisħu għal tħadissafti. Izdejt kħal mawadu. U ruħi kħal.
qed nagħmlu flimkien dal-mument. Għamlu tqarbina tax-xewwa. Ejdulhom l-Ġesu, kemm tixtieqhom. Ejdulhom kemm tixtieqhom li l-knejjes jinfetħu biex isiru quddies. Ejdulu li temnu fiħu li minnajru ħajjitkom ix l-istess. Ejdulu li bħaru maħux. Ejdulu kem tuħussu l-mewt tijaw un-għamajn tijaw. Iftħu qalbkom fil-moment. Ix-xem.
accostare da Cristo, passare da Cristo, salvare. O Gesù, la mia missione, i bianchi ti ha capito, la linea madre, la fede, e la tua casina, Cristo, sia da me un desiderio, che vada anche l'altro, smalaccio anche sentire, fare, al te, da te, piena mente la preda, in gente fedele che è uomo immacolato, lo è detto a mamma di te, iena ne c'è attrezzata, ne decide di non uscire a Gesù Cristo, da me ne rimane la Maria, in anafne, completamente, in lo stile, iena ne te clappe, e che ho sbagliato benarte la mamma, أمي لا تيجي مكتارة تنتا لاش بليان دوال المعبة والروية صوم القلب فيه في القلب صافية تيات فيش باك نكون نستان هوب دل جسو دل أخرين بالمعبة بيرفكتة تيات ماريا هنا نفتا كمبلتا ميتلي دل نفسي لي لك جسم روح يجي تيات كم انتريوري في قول استريوري وانك الفالور تاجي تالاتسيني تايبا تيات اكي هوشبك أمي لينا بلك لينا دك ليان تيات كون ديك هوشبك Alini con l'alba immacolata, mi miliano una tia strumento fedele, per ci connessanate l'alba gloria all'alba, e anche no, un nero antes, assenne fedemo le male, oggi mi costata che so, e in bici atma natta alba me la interniena, le mappa di io, perché mi ha come immacolata, l'idea da me rieta dalla, in una atma e per consacrazione perfetta da Gesù. E fa un freno sul spirito della sera, alla raia, tanti mia. Amen. San Michele Arcangelo, dopo la linea che ti abita, con intera immunità una contrafase, la sinistra scelta, e la snuva in alto a buco in erba, unti la tua vostra dettaglia da sangue, e ti fa per agua dalla ferita le felicità, con le spirito di sinaloro, che avevo fitti mia, a te il fin della mia. E avvicinava mal popolo di Agmo lei. Bisci fa raffto il mistero da sama. Ecco qual vedi me le mette di Agmo. O di me mai astita. Vi Cristo, Sidna. Amen. E ne volei mago. Mie cucola. E mircol mo lei. Rotto hai alla. Nato maglia ora. Alla dolce. O Gesù Eucaristia, con il ferro lena tai ti colla, siena l'inti, ma smawiti ta' desismekti di santnat, e con le tritenti che fissa mei da frat. Hobbs nata con lui, ma ti la lui, affrendando bietna, parma raffru il menuchati alina, la tachanis fi tijri, zdeh lisna mideni. Slimalik Maria, bi grazie mamlian mulej miak, imbirka inti fost innisa. Imbirak il-frotta juftijer ċessu. Addisa Marija Umbrella, tlopalina mit-imbim,
saw fissija tal-mewtana. Jina nemmen, falla wieħed il-missili jista kollox laħna is-sema u l-art. U Ġesu Kristu b'noħed sida li kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu tulet Marija Veċni. Batata tilħabta Ponzu Pilatu, salbuħ, mejtu difnuħ, nizel l-limbu mat-tielet jum għamim bil-ewit. Tala fismawit jgħetina tal-emin tal-missili jista kollox. Minn jemmandu jirġi jieġi biex jamilħa mill-ħajjinu mejtin. Nemmen fl-Spiritu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fil-Xirka ta' Qaddisin, il-Maħfra ta' Nubiet, l-Qawwa mill-Ewiet, ħajjat ta' Smin il-Ġej. Amen. Alla tagħna, smattar tagħna, li sejna wieqaf magħna, glorja li missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm bil-bidu issaw dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina inti omna. Għalik ismat-talb tagħna. Ġesu tulet għalina rrid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tagħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferm tal-Anġlu Gabriel, ħabbar Sidna Marija kellha tkun omalla. Sirna li inti f'ismawiet itqadis ismek tiġi santinatek. Ikun li trittijiet kif is-semejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lu. Aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħħalniex fi tiġri, zdeħlisna mid-deni l-għam. Slim għalik, Marija, bi grazzja ma' mija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi. Issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bi grazzja ma' mija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bi grazzja ma' mija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bi grazzja ma' mija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja ma' mija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja ma' mija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja ma' mija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja ma' mija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja ma' mija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja ma' mija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu tulet għalina rrid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tagħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru minn tal-ferm meta Sidna Marija maret iżżur l-qariba tagħha Santa Eliżabetta.
Missirna li jinti bismawit, jitqaddes ismek, tiġi saħtnatek, ikun li dritin kif is-semek din l-art. Ħobżna ta' kuljum ma tina llu, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina. La taħħalnix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-denija. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-b tagħna. Ġesu twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek jaffrilna nnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U ġenna l-erwek kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tielet misteru tal-fer. Ta' Sinjur tagħna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saħtnatek, ikun li trid int kif is-semek din l-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina. La daħħalnix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mbija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tilbin, issew fis-sija tal-mewtana għamil. Sim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tilbin, issew fis-sija tal-mewtana għamil. Sim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-tilbin, issew fis-sija tal-mewtana għamil. Gloria l-Missier, l-Leben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem għamil. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik isma' tal-btana. Ġesu twelet għalina rid ikun bniedem bħalna u ġesu tiegħi. Afrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ulġenna l-erbeħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw ir-raba misteru minn tal-ferħ meta Sittna Marija ppreżentat il-bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' flatt. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, għaddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, l-parina mid-dibin, issaw fissija tal-mewtana mer. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, l-parina mid-dibin, issaw fissija tal-mewtana mer. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier, lill-Ibn u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma' tal-btana, Ġesu twielet għalina, rid ikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna li rebeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw il-ħames misteru minn tal-ferħ. Meta Sittna Marija tilfet il-bena Ġesu wara tliet ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' flatt. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, afrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
Un bira che frotta il giufti e Gesù. Adisa Maria, malla, la palina, il bimbin, e s'officiata, meltana, me. Slimalik, Maria, bir grazia mellia, monemiec. Un bira che ti foste nesa. Un bira che frotta il giufti e Gesù. Adisa Maria, malla, la palina, il bimbin, e s'officiata, meltana, me. Slimalik, Maria, bir grazia mellia, monemiec. Un bira che ti foste nesa. Un bira che il frutto al giufti è Gesù. Adisa Maria, malla, la palina me de bin, e s'officiata al maltana me. Slimalik, Maria, bir grazia me mlija al mulej miek. Un bira che ti foste nisa. Un bira che il frutto al giufti è Gesù. Adisa Maria, malla, la palina me de bin, e s'officiata al maltana me. Slimalik, Maria, bir grazia me mlija al mulej miek. Un bira che ti foste nisa. Un bira che il frutto al giufti è Gesù. Adisa Maria, malla, it la palina me de bin, e s'officiata al maltana me. Slimalik, Maria, bir grazia me mlija al mulej miek. Un bira che ti foste nisa. Un bira che il frutto al giufti è Gesù. Adisa Maria, malla, it la palina me de bin, e s'officiata al maltana me. Slimalik, Maria, bir grazia me mlija al mulej miek. Un bira che ti foste nisa. Un bira che il frutto al giufti è Gesù. Adisa Maria, malla, it la palina me de bin, e s'officiata al maltana me. Slimalik, Maria, bir grazia me mlija al mulej miek. Un bira che ti foste nisa. Un bira che il frutto al giufti è Gesù. Adisa Maria, malla, it la palina me de bin, e s'officiata al maltana me. Slimalik, Maria, bir grazia me mlija al mulej miek. Un bira che ti foste nisa. Un bira che il frutto al giufti è Gesù. Adisa Maria, malla, at la palina me de bin, e s'officiata al maltana me. Slimalik, Maria, bir grazia me mlija al mulej miek. Un bira che ti foste nisa. Un bira che il frutto al giufti è Gesù. Adisa Maria, malla, at la palina me de bin, e s'officiata al maltana me. Gloria nel Messir, nel Neben, o nel Spirito Santo. Kip kim el bedu sau dejem, jip al dejem, ta dejem, amen. Maria Santissima, orina l'intionda, alichis mattaptana, Gesù tu iretalina, reticumbni ed empanna, o Gesù tiei, affrenna dubitna, harisna vennarta l'inferno, fulgenna l'erbe quella, specialmente auc, l'acta di andum zon, tarniena tiec. Slimalik sultana, om tanadina, haya lewa tamatana. Slimalik lekinaidu alishana turufnati uliteva. Lilekitnidu ana nibku nonfu uptana wittad moh. Eya mela fukata tana. Da walinina da uklaini intiak tahanina. Urina warada turufnament. Jesu fratim birak tal juftiak. Ohanina, obia, ohelwa, ovejnamare. Tlopalina għaddi sammarlam. Xie kun jistħu edna k li wedna Kristu? Skont il-femma b'sanijiet tal-Papa. Missijena li jinti b'smawit, jitqaddis ismek tiġi santinatek, ikun li t-tjent kif s-semmejta fl-art. Ħobżna ta' kull-jum ma tiħna l-lum, aħfrinna l-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħħannix fit-tġrib, bizdeħdisna mid-deni għamja. Slimalik, Marija, bi grazzi mumbi għal-mulimijak, mbirka jinti fost n-nisa. Bira il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija u Malla, tlobalina mitimbi, issaw fissija tal-mewtana. Gloria l-Messir u l-Liben u l-Spiritu Sant. Kif kemm il-bidu issaw dejjem u jibqa dejjem ta' dejjem, amen. Għatijom u li jimstrija ta' dejjem. Daw ta' dejjem jinti fuq. Jisru fuslim. Amen. San Giuseppe ta' Msabja. Tlobalina. Veċni qabeli t-walid. U Malla, tlobalina. Slimalik Marija, bi grazzi mundi għal-mulim. Imbirka jinti fosta n-nisa, birk il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija, malla, tlopalina mitimbi, issaw fissija tal-mewtana, amen. Feċni fit walid. O malla, tlopalina. Slimalik Marija, bi grazzi mumi għal-mulej miak. Imbirka jinti fosta n-nisa, birk il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija, malla, tlopalina mitimbi,
Issawf is-sija tal-mew tagħna għamil. Vejġni wara twelid. Omalla itlob għalina. Slim għalik, Marija, bi grazzja mbiħak u lej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, b'rek il-frota ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Omalla, itlob għalina mitilbin. Issawf is-sija tal-mew tagħna għamil. Gloria l-Misir u l-Liben u l-Ispetu Sant. Kif kemm bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għamil. Gloria l-Misir u l-Liben. L-Ispetu Santo. Kif kemm bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Gloria l-Misir u l-Liben u l-Ispetu Santo. Kif kemm bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal b'tana. Kristu l-qattal b'tana. Missira eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omalla. Itlob għalina. Imqazza xerba ta' ġbejbit. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-Grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om l-iżjed sabja. Itlob għalina. Om l-iżjed nadifa. Itlob għalina. Om mhux ebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-Aġib. Itlob għalina. Om tal-Parir it-Tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok laħan. Itlob għalina. Xebba li tistħok kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħok kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejja marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull diva. Itlob għalina. Guarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavori. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arda ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' s-sema. Itlob għalina. Kewba ta' fil-ħodu. Itlob għalina. Saħħa ta' morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-innigtin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar level teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħed nubit tad-dinja. Aħfrilna li tolbu mune. Ħaruf talla li tneħħed nubit tad-dinja. Ismana li tolbu mune. Ħaruf talla li tneħħed nubit tad-dinja. Ħenna għalina. Li tolbu. Aw Alla. Inti rrit li ma tħabira tal-Anġlu. Li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbu klina nistqarru għom għalla, nkunu mejjonin mit-talb tagħha. Bl-istess Kristu Sidna. Amen.
Ed jien f'din in-novela. Ir-raba' jum tal-Ispirtu Sant. Mwelej Ġesu. Aħna nagħmlu l-qalb. Għax inti stess qed tenna. Biex nitolbu. Itolbu li natalku. Fitxu s-sibu. Xabtu. Ulkom iftu għalilku. Inti taf, Mulej Ġesu. Kemana bżon nitolbu. U kemana bżon l-Ispirtu għaddisdija. Inti jattinna biex nitolbu f-ismek. Dak l-isem għaddis. Dak l-isem li kull il-sieni għati t-ifħir u kull il-koppa fil-sema u fil-art u fil-art jeslu jgħatu raħuk dinaħtu miħak Marija la russa tal-Ispirtu Sant għanna kem t-labnik it-talba miħak it-talba tal-Rosari Uddim ġesu li bena zizdijak għax iċċentru tal-Rosario u għalli bena għaddisdijak u s-sir għaddis ġesu stess għalenna biex jindurru lejk u nitolbuk timessir tagħna ħarsa tiegħek fuqna Fisem ġesu. Torbuk messi għaddis. Ibad l-Ispirtu għaddis. Ibad l-Ispirtu tal-verità. Ibad l-Ispirtu tal-imħabba. Ibad u fona. Fejna minn dubju. Iġi bil-fidi. Fejn hemm il-mard ġib is-saħħa fejn hemm id-dnub iġib l-imdiema u l-maħfra fejn hemm il-ħażen iġib il-ħelsi nitqanqlu f'dal-mumenti Mulej Ġesu nitolbu bil-ħ Dik il-fidi li kellhom il-qaddisin San Ġwan Marija Vianer San Ġwan Pawl it-tieni San Ġorġ Brega Santa Katarina tal-Ixandri Santa Alġisi Nitolbuk Mulej Ġesu Ibad l-Ispirtu għaddis x'jinżel fuqna dik il-ħnina dik il-maħabba dik il-qdusija fejn hemm iltieħi l-qalb għatina l-kelma għatina l-koraġġ fakkarna dak kollu li qal Ġesu għallimna dak kollu li għallimna Ġesu Inti tfakkarna kollox. Għax inti l-Ispirtu tal-verità m'hemm xejn fih kitba, m'hemm xejn nieqes, imma twassal għall-verità sħiħa. Fejn hemm il-ferda, ġib l-għaqda. Fejn hemm il-mibbieda, ġib il-maħfra. Fejn hemm il-konfużjoni, ġib l-armonija, ġib il-paċi. Ġib il-ġentilezza, il-ħlewa, il-fidi, il-rasa. Fejn hemm il-passjonijiet tal-ġisem, ġib is-safa,
Ġibettu sija. Ġibdi kislema. Iġib. Presenza ta' Ġesu ħajja. Was. Fisem Ġesu. Ħudu l-Spiritu għaddis. Jenza l-fuk. F'tal moment. Għalli tilkom dik il-qawa. Tkelli maħabba dak il-koraġġ. Għalli tippreparaw tajja. Għas-solennità. Tal-Pentekost. Fissem Ġesu tal-Anzi. Ħudu l-Ispirtu l-Addis. Ftħu qalbkom. Ftħu jdejkom. Aċċettaw. Il-qaw. Osso, hud, l-Spirtu, atis, il-weda, ta' Ġesu, alin. Blimlina, bitoni tijak, blerf, il-fema, konsel, awa, xienza, pieta, u bisadal, id-doni, sabadoni tal-Ispirtu, kompliments l-fema. Għalli nkunnu tijak, ġes. Għalli waslu li l-ek. Namlu di xibli. Bil-ċnuż. Uflim kemijak. Namlu r-rabħa. Fuq il-dinja. Amen. Itfal bankiet tijak mu speċjali fuq il-ġenituri tagħna. Dawk li huma anzjani. Dawk li qegħdin iħossu t-tqal. Ta' di l-esperjenza li qed nagħmlu ta' din il-marna. Għadihom Ġesu l-koraġġ. Tihom l-għajnuna. Tihom is-sabar. Għadihom il-. Tiħom li maħba tijak. Nieto. U għalla li f'dan is-sagrament għal ħaġeb. Ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tijak. Għadina nitolbu li nqimmu l-misteru tal-ġisem u dem tijak. Hekk li nħossu fina bla ħeda. Dak li rebejtinna l-fidwa tijak. Li tgħixu s-salta. Għal dejjem ta' dejjem. Thank you.
flimkien ikun imbirek għalla. Imbirek li semmim għatestija. Imbirek ġessu Kristu veru għalla u veru bnidim. Imbirek li semmim ta' ġessu. Imbirek għal-qalb imqazza tijaw. Imbirek id-dem għaziz tijaw. Imbirek ġessu fil-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek li Spiritu Santu Paraklitu. Birka l-birom alla Marija Santissima. Birka l-imqazza ma kolata konċezzjoni taħħa. Birka t-luk l-arjus taħħa fil-sema. Birka l-isem ta' Marija Vöċni uom. Birka San Giuseppe Parus ka s-sismu taħħa. Birka għalla flaġl għad-disim kolla tja. Fahru mulin tum ġnus kolla. Sebħuħu popli kolla. Għax bira jitjubitu maħla. Kelmet il-mulej tkun għaddejja. Gloria l-Messir, u l-Leben, u l-Spiritu San. Kif kemm il-bidu, s-saw dejjem u jibqa dejjem ta' dejjem, amen. Wasalna fl-eloq, neġu nittalawada, il-mulim magum. Miegħek ukoll. U jberikkom għal l-lista kollox il-Messir, u l-Leben, u l-Spiritu San. Amen. Morru iġu. Il-paċi ta' Kristu. Rottu ħajr il-lalla. Il-li li tajn bil-kolat. Li li kukolla.